Jiżdiedu l-multi fuq persuni li attakkaw uffiċjali pubbliċi li inkludu fost oħrajn uffiċjali tal-Pulizija u tal-Lesa, gwardjani tal-ħabs u membri tal-Protezzjoni Ċivili. Meta toffendi jew teddet uffiċjal pubbliku l-multa li tista' teħelset varja minn 1200 euro sa 7500 euro. Dan ifisser żieda ta' 400 euro għal multi minimi u żieda ta' 2500 euro għal multi massimi. Meta persuna tattakka uffiċjal pubbliku bi violenza fejn qabel kienet teħel minimu ta' 6 xhur priġunerija, issa dak il-minimu se jiżdied għal sena filwaqt il-massimu se jiżdied għal 4 snin. Il-multi wkoll se jiżdiedu b'2000 euro fil-każ ta' multa minima u b'5000 euro fil-każ ta' multa massima sa 15,000 euro. F'każ li l-attakk isir minn aktar minn 3 persuni, l-priġunerija minima se tiżdied għal sena u nofs filwaqt li dik massima se tkun ta' 6 snin. Il-multi wkoll se jiżdiedu b'2500 għal 7,000 fil-każ ta' multa minima u b'aktar minn 10,000 għal total ta' 22,500 euro bħala multa massima. Fil-każ li tintuża arma se jkun hemm l-akbar multi sa 12,000 euro f'multa minima u 30,000 euro f'multa massima. L-akbar multa li wieħed jista' jaqla jekk jattakka uffiċjal pubbliku. F'dan il-każ is-sentenza ta' priġunerija se tiżdied ukoll biex titla' għal 6 snin. Fil-Parlament il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li fl-aħħar 4 snin l-attakki fuq il-Pulizija naqsu b'67% minħabba investiment li sar fis-sigurtà tal-membri tal-korp. Dr. Camilleri qal li kienu kun faċli li l-Gvern jikkundanna attakki li saru fuq pulizija u jaqaf hemm, iżda sostna li għall-Gvern anke każ wieħed ta' uffiċjal aggreditu ħafna għalhekk qal li dawn l-emendi se jżidu id-deterrent.